Il-ħarsien tal-wirt storiku spikka meta l-Ministru Owen Bonnici kien qed jieħu sehem f'sessjoni ta' gvern li jisma'. Spjega kif f'4 snin ta' din l-amministrazzjoni sar investiment ta' 80 miljun euro biex ikunu restawrati 85 wirt storiku madwar il-pajjiż. Żied li minn barra l-wirt storiku tanġibbli, jiġifieri li wieħed jista' jara, hemm ukoll il-wirt storiku intanġibbli, dak li ma jidhirx iżda li ngħixuh bħal Banet u l-Festi Maltin. Hawn Bonnici qal li għaddejja ħidma biex il-kultura tal-Festi Maltin tkun rikonoxxuta bħala wirt storiku dinji mill-UNESCO u qed isiru sforzi bla preċedent biex anke l-Karnival Malti ikun ippreservat. Il-Karnival Malti qed jevolvi u jimxi l qudiem u bil-villaġġ tal-Karnival se jkollkom postijiet fejn tkunu tistgħu taħdmu, tagħmlu l-karrijiet mingħajr il-biża' li jitkissrulkom, mingħajr il-periklu li toqgħdu tixxabtu fix-xita bħalma ġien rajtkom tagħmlu hawnhekk Sant'Irmo hawn isfel, u allura bekk inkunu qed ngħidulkom grazzi tax-xogħol enormi li tagħmlu biex dan il-festival eċċezzjonali jkompli jikber u jkompli jagħmel il-ġid dan il-pajjiż. Il-Ministru Bonnici tkellem ukoll dwar il-qasam tal-ġustizzja. Innota li r-riżultati li qed jinkisbu frott diversi miżuri fil-qrati bħal inqas burokrazija u iktar teknoloġija huma bla preċedent. Filwaqt li sodisfazzjon kien immarkat ukoll għal liġijiet li daħlu għall-ewwel darba fl-aħħar 4 snin. Dik dwar il-finanzjament tal-partiti politiċi, il-Whistleblowers Act u t-tneħħija tal-preskrizzjoni għal każi ta' korruzzjoni b'involviment ta' politiċi. Dawn huma l-liġijiet illi kellna il-privileġġ illi ngħaddu. Aħna determinati inkomplu ngħaddu liġijiet ġodda sabiex nirriformaw u ntejbu dan il-pajjiż b'aġenda progressiva.